Il-Maġistra Donatella Frendo de Mekla it-talbo tal-Partit Nazjonalista Word Nasa biex jissir investigazzjoni mill pulizija ħalli jiġi minn min prova jimmanipula sabiex inqalbu d-disa u disajn vot fuq il-lokalità ta' Sġġewi. Ftit ġimgħat biss qabel elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, dan minkejja l binja tal-housing mhix waħda abitabbli. Fil-qorti ġid dikjarat li l-votanti ġew imbuttati jagħmlu dikjarazzjoni falsa minn korpi governattivi li bekk kienu potenzjalment kompliċi fl-aġir kriminali. Fwiħet me kazijiet li ġew deċiżijiet li ta' wara nofsinar, il magistrat Frendo de Mekki rakomandat li sir investigazzjoni fil-konfront tal-votant partikolari li jidher li kien gideb bil-ġurament u sostna li l-appartament kien lest ħlif għall-Amara. Dan xu huwa ċar li xi kienet dikjerazzjoni falsa bil-ġurament. il magistrat Frendo de osservat li skont liġi elettorali il-votanti jridu jkunu reġistrati fil-lokalità fejn fil-fatt jgħixu. Kif Mejju meta tal maġistrat Frendo di Mek marret ta' mela ċess fuq il-post fej kienet mejjuna minn uffiċjal tal pulizija li mar fuq il-post bil-bodycam. biex jirrekordja dak li kienet et-tispezzjona il-Maġistrat. U fil-fat mill filmati ħarret ċar li binja ma kienieċ wahda abitabli. Danek e kif la installat dawl u lan ilma. Ikomplet billi għalet li u ta' għajb kif il-votanti ġew manipulati u sfruttati propju minn min kien suppost et-ħares l-interessi u l-benessiri tagħhom. għal il il Donatella Frendo di Mek li talba tal-Partit Nazjonalista u għordnat sabiex jissir investigazzjoni bil pulizija sabiex jieġi stabilit minn prova jimmanipula l-votanti li effettivament ġew imġela jamlu dikjerazzjoni falsa. Ma dan l-istazzjon jikkommenta segretarju ġenerali tal-Partit Nazjonalista Michael Piccinino li kien akkumpanjat mid-deputat Kerol Aquilina. Il-prodi l li ċertament l-mux għacċattabli tal għal-gvern u għahna bħala partit nazjonalista ħadna azzjoni u għan attenti biex njihdu kull biex nastigurjaw li l-elezzjoni tiħunu verament xilsa u mjunaj blebda manipolazzjoni. Desiree Net News.